Nixtieq insaqsik fuq xi ħaġa li semmejt darbtej però ma qbadniex sew dwar li hija tal-Każin 60+. Tista' tina naqra sommarju hekk ta' x'inhu l-proġett. Inizjattiva li jidhirli 4 snin ilu Teatru Malta kien ħareġ l-idea li nagħmlu produzzjoni mill-anzjani u kull min jieħu sehem irid ikun anzjan. U konna minna panto. Okay. Konna tellajnija ħalluqa, kienet ippakkjat sew u l-atturi kollha, il-backstage kollu, kienu kollha kważi 60+. Kenna Rej Kalleja li kien iżgħar u Veronika li kienet 57-58 ħaġa. Veronika id-dullija biex niftehmu. Il-pija sa fejn naf jien kollha kienu 60+. U l-idea kienet illi isma' dan nies li jispiċċaw bil-pensjoni u dawna jekk m'għandhomx familja u ħaġa oħra jispiċċaw b'solitudni kbira. U what if nadduhom minn proċess teatrali, ħan naraw xiġri. U allura Tony Castaderin kien kiteb dal-musical, Donald Frigieri li jaħfirlu kien għamel il-set, insomma kena kulħadd kien il-parti kbira kollha ġen. U daw kellhom ġifri ma' Alison White, Sfin, ma' Paolo Bellacant, la waqfin, kien proper panto. U kienet suċċess kbir. U bat l-idea kienet isma' ma nifuxaw. Ejja nagħmlu xi ħaġa illi tibqa' għaddejja bħala proġett. Illi dak li jkun jgħid isma' jiena nixtieq illi insib niċċa fejn nista' nagħmel. U ddiskutejna insomma u l-idea kienet isma' għaliex jekk aħna se noħorġu b'din l-idea għax m'għandniex nittrejnjawhom bħala atturi veru. U allura inħolqot din l-idea ta' Każin 60+. U kien hemm grupp li kienet jaħdem ma' Charlotte Stapraċ, kienet tagħmel ħafna xogħol tajjeb magħhom, u mbagħad tellgħu xi ħaġa żgħira bejniethom u li kienu qed jippreżentawha lill-anzjani oħrajn. Mela sissa kellek dawk li għamlu ħaxxuh il-panto li konna ftaħni għal-pubbliku kollu. U bdew jiġu it-tfal mal-mamajiet, mal-nanniet. U kellna mbagħad daw ta' Charlotte li kienu l-biċċa kbira qed imorru f'dawn iċ-ċentri tal-anzjani. Allura, mbagħad kien il-Covid, ħallhom jifqu l-affarijiet, eċċetera, u għedna l-idea kienet li jerġa' jinbeda. Mbagħad għamilna auditions normali. Ġew, insomma, kellhom jippreparaw biċċa da. Kemm il-konkurrenza meta tagħmlu dawn l-affarijiet? Kienet mela kellna naħseb il-fuq minn 60. Il-fuq minn 60 ruħ li ġew biex għall-auditions, mela. Allura mbagħad inti. X'kellhom jagħmlu għall-audition? Kellhom jippreparaw biċċa, mbagħad tagħtihom biċċa jimprovizzawa. Kif hekk kieku qed tagħmel audition normali. Tifhem? Ovvjament ikunu eċċitati jew jibżgħu ħadd minnhom ikollhom xi daqsxejn ta' esperjenza, oħrajn li kienu bdew forsi f'xi palk imma kellhom jifqu bla ħsieb, oħrajn li ħadmu mal-kappillan u hemmhekk għandek insomma dimensjonijiet differenti. Anyway, mbagħad għażilniehom u samnihom żewġ gruppi u bdejna naħseb inna 4 xhur 5 nagħmlu regular workshops magħhom. Bħalissa dejjem bihom. Issa waqafna s-sajf. Sewwa. U l-idea kienet illi ta' pereżempju mal-grupp li ħdimt magħhom jiena kont nagħtihom dawn l-exercises li qed ngħidlek jiena to raise l-enerġija fihom dawn. Għax da tibda tikber u min għandu hekk u min għandu l-ora. U jiena kont ngħidilhom isma' fuq il-palk, stax tippreżenta ruħek nofs kedda. Ejja ħanaħdmu ħalli jingħu. Jien hekk sa nippreżenta ruħ fuq il-palk. Rix in-nies jgħidu, meskin għax issa bdiet tikber. Mela tertax fuq il-palk. Għax mhux postok, għax il-palk kattif. Jesponik.
U allura bdejna nibdew b'dan l-exercise, konna mill voice exercises, improvisation, techniques differenti tal-palk, interpretation, u kienet da kien il-xogħol kollu li għamilna sissa. Issa kienna nifqu għas-sajf, issa f'Settembru għandna f'Awwissu għandi niltaqa' mal-grupp għaliex sentellaw proġett, il-proġett se jirriżulta li sentellaw play illi se tkun għal spazju kreattiv u l-idea illi noħolqu xi ħaġa fejn taf kif mhux tgħid isma' l-anzjani tarmihom għax l-anzjani għandhom ħafna potenzjal, ħafna wisdom li ma tistax tarmilulhom. U hija ħasra kbira li kultant nitkellem ma' nies jien illi ikunu nies veru tal-affarijiet tagħhom, nies istruiti għad għandhom xjatu. U dawn jgħidulek jiena għasħat ma jiġi jarani, għasħat ma dawn, siker ma luqinek. Anyway, u naħseb illi ħloqna sense of belonging tajjeb ħafna, kollha kemm huma fehmu illi jisma' tekst mhux lakemm taqrah, tistudjah u se tellaw, imma trid tkun taf x'inhi characterization, trid tifhem x'inhi intenzjoni, motivazzjoni għaliha, bla bla bla. U issa wasalna fil-punt illi kif nidħlu lura mbagħad f'Settembru nibdew għaddejjin biex f'Ottubru tittella dil-produzzjoni. Hija inizjattiva sabiħa ħafna u li tieħu gostu li tarhom taf kif l-enerġija tagħhom li tibda kultant minn hekk. Ġum, qed issaqi pjanta u tara tieħu r-ruħ għax anke mentalment, fiżikament, tagħtihom. Ikollok konverzazzjonijiet magħhom hekk fuq l-esperjenza tagħhom u kif l-esperjenza tagħhom magħkom tejbitilhom lejxin tagħhom. Ngħidlek, pereżempju jiena għamilt żewġ sessions nitkellem fuq dak suġġett li qed nitkellmu fuq illum. X'inhuma l-affarijiet li għandek taċċetta, x'inhuma affarijiet li m'għandekx taċċetta. Int kif terġa' ssib l-identità tiegħek. Sewwa inti li naf għandek tifel jew tifla illi dawn jitfgħulek it-tfal għandek, int m'għandekx ħin għalihom, għalik innifsek u dawna għax daqqa trid tmur tagħmel id-difreja u daqqa trid tmur toħu drink mal-ħbieb u daqqa hello. It-tfal mhux inġibthom fid-dinja rabbihom. Jinnejnek. Dak nissapportjak. Imma mhux għaskapitu li inti tiġi taqgħu u tfarfar għax hemm il-mama ma tistax toħroġ aqqas darba biex tiġi għar-rehearsal. Għax tabbija u għajja allura sar se nagħmel bit-tfal jien u tija dak il-guilt feel. Le, id-drajt le. Taf kif? U derġajna bdejna insibu naqra lilna nfusna. Taf kif is-self-worth ta' dak li jkun, fimt? U dina kienet xi ħaġa li allura, eżempju, kelli persuni li għalt li isma' ġo sejt li se nagħmel għax għandi bżonn operazzjoni u diġà ipposponejta darbtej. Qed għaliex ipposponejta. Għax it-tifla ma tkunx tista' għax tkun imsifra, it-tifla u inti qed tipposponejta biex jagħtuk appuntament alla jaf u inti għal saħtek u da, kemm inti għandek bżonn it-tifla. U jien kont b'saqajja fil-ġibs qed immur għalihom nagħmel dawn is-sessions, qed inti qed tarani assistant poġġi saqajja malha nħoppja u qiegħda fuq da u niġi. Talt li jiena ngħidlek il-verità li bqajt niġi għax kont ngħid ma tiġi Ġozett dik ma niġix. U anyway konna nitkellmu kont qed inti m'għandekx għalfejn tabbi t-tifla, m'għandek bżonn t-tifla. Anke għax għandi l-ġara u għandi l-daka u għandi l-dik li lesti li jgħinuni, nafjes qed tistenna t-tifla. Għax it-tifla għalt li rrid inkunaw, it-tifla għalt lek. Da kif irrid permess tat-tifla għal saħħti? Mela tlaqna.